Inselmilkom, illum il-ħamis 3 ta' Settembru infakru lil San Girgor il-Kbir, Papa u Duttur tal-Knisja. Nilqakom għal-Qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif Xmum Pietru, Ġagbu u Ġwanni telqu kollox u marru wara Ġesu. Aħna x'lesti nħallu warajna biex nimxu warajh. Mulej, kun int is-sit ta' ħajti u llum bl-interċessjoni ta' San Girgor il-Kbir għatini l-erf u l-kuraġġ biex fid-diffikultajiet tal-ħajja ma nfittix il-gwadan personali imma li nażel dejjem li nimxi warajk. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kif smajtu llum it-3 ta' Settembru niċċelebraw lil Papa u Duttur tal-Knisja San Girgor il-Kbir. Fid-djoċeżijiet tagħna għandna parroċċi dedikati lil dan il-Papa Qaddis f'waħda f'Taslima u anke l-parroċċa ta' Kerċem li hija bit-titolu ukoll ta' il-Madonna tas-Sokkors u San Girgor il-Kbir. Iż-Żejtun ukoll hemm knisja antika ħafna iddedikata lil Papa San Girgor. U kif tafu fl-erba tal-ottava tal-Lejt ta' wara l-Għid hija tradizzjoni li għandha almenu 300 sena li ikun hemm purċissjoni penitenzjali mill-Knisja tal-Papa San Klement illum nagħmluha iż-Żejtun sal-Knisja ta' San Girgor u fil-fatt id-tradizzjoni hija San Girgor. Dan il-Papa huwa msejjaħ il-Kbir mhux għal xejn. Twilet fis-sena 540 u sar Papa ta' 50 sena, veri kien pjuttost anzjan għal dak iż-żmien fis-sena 590. L-ewwel parti kbira ta' ħajtu għamilha prefett ta' Ruma, ġifieri kien l-awtorità ċivili fil-belt ta' Ruma. Ħa ħafna esperjenza iħaddem l-awtorità ċivili. Ruma kienet għaddejja minn żmien diffiċli ħafna, anke kien hemm mument tal-pesta Ruma, u n-nies meta rridu jażlu il-Papa ġdid flok Pelaġju t-tieni li miet bil-pesta, ħasbu f'dan Gregorju li kien ġej mill-familja nobli tal-Aniċi biex ikunu l-isqof ta' Ruma. Gregorju ta' 50 sena kien diġà ħalla l-awtorità ċivili u mar fid-dar tal-ġenituri tiegħu mhux il-bot mill-Kolossew jgħix ħajja ta' talb u kontemplazzjoni. U jgħidu stess li meta sar isqof ta' Ruma reġa' daħal fil-wiet tal-inkwiet u tad-distrazzjonijiet. Kien bniedem li mhux biss għex l-Evanġelju ma ippritkaħ. Il-kidba tiegħu hija kidba għażiża li għadna naqraw sal-lum. Fost l-oħrajn kiteb ir-regola pastorali li huwa ktieb mhux twil ħafna fejn Girgor il-Kbir jagħti il-pariri tiegħu lill-isfijiet. Huwa kważi wkoll ktieb tal-psikoloġija x'nofs il-ktieb huwa kif għandek titratta ma' diversi kategoriji ta' nies, l-għażenin, dawk li huma rrabjati, eċċetera, eċċetera, l-lista hija twila ħafna. U Girgor jiddedika kważi paġna biex jgħallem il-isqof kif għandu jitratta ma' diversi tipi ta' nies. San Girgor għandu, biex ngħidu hekk, paġna importanti fl-istorja ta' djoċeżi tagħna, ta' djoċeżi ta' Malta. Fis-sena 598, kien ilu 8 snin Papa, bat ittra lill-isqof Ġwanni ta' Sirakuża għallu inżel Malta u neħħi lill-isqof Luċillu ta' Malta. Luċillu flimkien mat-tifel Pietru
kien akkużat li qed iberba' il-flus tad-djoċeżi tagħna, qed jisraq, ġifieri l-affarijiet joħodhom għalih u għall-familja tiegħu, u kien hemm ukoll kera li ma kienx qiegħda titħallas. Fil-fatt il-Papa San Girgor ma kkundannax biss lill-Isqof Luċillo, predeċessur tiegħi, imma anke lil diversi assistenti diakni tal-Knisja f'Malta ġalhom jagħmlu penitenza. Issa jekk obdew jew le ma nafx. Imma aħna niftakru li ċerti affarijiet ma tbidlu qatt fid-dinja. U nitolbu wkoll bl-interċessjoni tiegħu li aħna inkunu amministraturi tajbin u rajja wkoll skont il-qalb ta' Ġesu. Wara l-Isqof Luċillu fis-sena 599 fil-fatt il-Papa ħatar lill-Isqof Trajanu u kien Isqof ta' Malta. Hija wkoll prova li aħna kellna Isqof ta' Malta ġa fis-seklu 6 u li l-isfijiet ta' dak iż-żmien kellhom ukoll il-familja tagħhom. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Girgor il-Kbir għad-djoċeżi tagħna, għall-Knisja u niftakru b'mod speċjali llum fis-suċċessur ta' Grigor il-Kbir, il-Papa Franġisku. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla int taħseb fina biħnina bla tarf u taħkem fuqna bl-imħabba. Għat-talb tal-Papa San Girgor il-Kbir sawwab l-ispirtu tal-erf fuq dawk li inti afdajt it-tmexxija fit-tagħlim biex il-ġid li jiksbu n-naċ qaddisa tiegħek jisfa ta' għen għal dejjem lir-rajja tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, ħadd m'għandu jitqarraq. Jekk xi ħadd fostkom jaħseb li hu għaref f'din id-dinja, ħajjiblih biex isir għaref. Għax l-erf ta' din id-dinja u bluha quddiem Alla. Għax hemm miktub hu li jaqbad l-orrif fil-ħażen tagħhom u terġa' il-mulej jaf li firħa huma l-ħsibijiet tal-orrif. Għalhekk ħadd ma għandu jiftaħar bil-bnedmin għax kollox hu tagħkom. Sew jekk Pawlu, sew jekk Apollo, sew jekk Kefa, sew jekk id-dinja, sew jekk il-ħajja, sew jekk il-mewt, sew jekk iż-żmien ta' issa, sew jekk li ġej, kollox hu tagħkom. U intom ta' Kristu u Kristu ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fija. Tal-mulej il-art u kull ma fija. Tal-mulej il-art u kull ma fija. Id-dinja u kull ma jgħix fija. Għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sot qiegħda. Tal-mulej il-art u kull ma fija. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruha. Tal-mulej il-art u kull ma fija. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Tal-mulej il-art u kull ma fija. Warajja jgħid il-mulej u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba l-kotra bdiet tross fuq Ġesu biex tisma' l-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġenezzaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu ġbiek. Telaq fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemmxejn il-barra mill-art. Imbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil xmun: aqdef il-barra fil-font u kalaw iġbiek tagħkom għas-sajd. Wieġbu xmun u qallu: Mgħallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqja tajt int, ħankala ġbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li ġbiek tagħhom kien għoddu inqasam. Għalhekk għamlu sinjal l-isħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma jerqux. Xmun Pietru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: Dbijat minni, mulej, għax jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li jkunu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġagbu u Ġwanni u Lied Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun: Tibżax, minn issa l-quddiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu id-dgħajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Hija providenzjali li fil-festa ta' Papa Qaddis San Girgor il-Kbir nisimgħu Vanġelu fejn ifakkarna f'waħda mill-ewwel laqgħat ta' xmun Pietru mal-imgħallem ma' Ġesu. U għall-mument meta Pietru jiskopri li dan ir-rabbi, dan l-imgħallem, għandu qawwa u seta' anke fuq il-ħlejja. U bħala sajjiet tal-ħut ma setax jaqbad wara lejl jitħabat kif jgħidu stess, imma l-kelma tal-imgħallem żewġ dgħajjes imtlew bil-ħut u kienu għoddhom se jerqu. Pietru jew xmun jirrealizza li qudiemu hemm xi ħaġa straordinarja, hemm raġel li huwa qaddis u jħoss lilu nnifsu midneb. Lil Ġesu jgħidlu wara li jinxteħed f'riġlejh: Dbijat minni mulej, għax jiena raġel midneb. F'waħda mir-riflessjonijiet sbieħ tal-Papa San Girgor jgħid li meta sar Isqof ta' Ruma Papa irrealizza kemm l-inkwiet ta' kuljum, ir-responsabilità ta' tmexxija ta' djoċeżi f'belt daqshekk importanti kienet toħodlu mhux biss enerġija imma anke tisraqlu l-kalma ta' ruħu u s-sens ta' talb u beda jirrealizza bid-difetti tiegħu u anke bil-fatt li kuljum kien jgħod xi żball ġdid. U San Girgor jgħid jalla il-fatt li jiena nifhem u naraf id-djufija tiegħi tkun diġà fija nnifisha talba lil mulej biex iħenna lija. Fl-aħħar kapitlu ta' dan il-ktieb sabiħ ir-regola pastorali, San Girgor jgħallem lill-isqof li l-iżjed ħaġa importanti għall-isqof huwa li jitgħallem għax titgħallem ikun umli. U m'hemmx triq oħra l-umiltà li tiftakar fil-ħmerijiet li tkun għamilt jew li tagħmel
u li titgħallem ukoll tieħu paċenzja bik innifsek biex ikollok il-qawwa tieħu paċenzja bl-oħrajn. Is-sentiment ta' kull minu ġenwin quddiem Ġesu se jkun dak l-istess li kien ta' Pietru ta' San Girgor. Bijat minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Ir-risposta ta' Ġesu hija dik li se salvana. Tibżax. Min issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Ġesu jaf min aħna. Jaf kemm aħna midinbin. Imma l-kelma tiegħu mhux itlaq minn qudiemi, imma tibżax. Se nagħmel minnek xi ħaġa li tiġbed lejja mhux lejk innifsek jekk jogħġbok, imma lej Ġesu. Ħafna nies, inti il-qudiem tkun taqbad in-nies. Ejjew nitolbu għalina l-isfijiet tas-saċerdoti biex aħna nifhmu kemm aħna midinbin ma naqtgħux qalbna mill-ħinna talla. U nikbru fl-umiltà li biha Alla jista' jaqdi lill-poplu għafdat fidejna billi iqaddisna bil-ħniena u l-grazzja tiegħu. Ejjew nitolbu llum fil-festa ta' San Girgor il-Kbir għal Papa Franġisku biex il-mulejja tih dawl den u jkompli jagħtih ukoll il-paċenzja neċessarja u l-umiltà neċessarja biex imexxi lill-Knisja bħala qaddej tal-qaddejja ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. San Girgor il-Kbir kien mibgħut mill-Papa Pelaġju meta kien għadu djaknu biex ikun rappreżentanti jew Kostantinopli. Il-kelma kien kelma tqila apokrizarju, jisu nunzju tal-lum. Hemmhekk San Girgor tgħallem jifhem lill-aħwatana orjentali ta' Biżanzju u meta bdew kulħadd jiġġieled min għandu l-aqwa titlu u staqsew imma inti min inti għalilhom jiena l-qaddej tal-qaddejja ta' Alla. Servus servorum Dei. U dan it-titlu li għażel Girgor f'Kostantinopli baqa' wkoll titlu għal papiet. Imma nitolbu lir-rajja kollha fl-ispirtu ta' San Girgor il-Kbir u fl-ispirtu tar-Rajj tajjeb ikunu qaddejja tal-qaddejja ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. San Girgor il-Kbir kien ħabib kbir tal-foqra, kbir ukoll fl-imħabba tiegħu lejn kulħadd. Ejjew nitolbu biex fil-Knisja dan l-ispirtu ta' mħabba lejn il-foqra ma jintemm u ma jiżvinta qatt. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal benifatturi tagħna daw kollha li qed jagħtu xi donation biex aħna nkomplu il-Ministeru tagħna. Illum xi ħadd offra l-fjuri pereżempju. Nitolbu għal kull min qiegħed jgħin il-missjoni tal-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li aħna nsejħulhom ormai il-frontliners fil-pandemija tal-COVID-19. Nitolbu wkoll għal morda għal min qed jieħu ħsiebhom għall-awtoritajiet tas-saħħa u għall-awtoritajiet tal-Istat. Il-mulej ikun id-den l-għaqal, il-faraġ u l-għoża tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għal dawk ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-mulej fil-ħina tiegħu jkun il-mistrieħ ta' dejjem tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nagħmel talba speċjali għal Belorussja biex il-poplu ikollu min iħarsu mill-kefrija tal-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej it-talb tagħna u għatina d-don tal-umiltà li toġob lilek u tħabbibna tas-sew miegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u nġeddu t-tifkira tal-Papa San Girgori l-Kbir se nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sagrifiċċju ħfirt id-dnub lid-dinja. Għamel li din l-offerta tkun taġit għalina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Girgori l-Kbir, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex binraj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xorġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli ma' San Girgori l-Kbir u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid
iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiebo l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu l-ħobs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mgħallem tagħna. Ħalli fit-tifkira tal-Papa San Girgorju l-Kbir nitgħallmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Signa. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier
u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Irroddu irroddu ħajr ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rożarju għal-Dusija tiegħu il-Papa, għall-isfijiet u s-saċerdoti u d-djakni fil-Knisja. Nitolbu b'mod speċjali biex il-mulej iberikna bil-vokazzjonijiet għas-saċerdozju. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben
u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa, tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Eħmela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina qaddisom Malla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal Missier eternalla, Henna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina, Spiritu qaddis Alla, Henna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, Henna lina, imqazza Marija, Itlopalina, imqazza Alla, Itlopalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlopalina, ta' Kristu, Itlopalina, il-Knisja, Itlopalina, tal-ħnina, Itlopalina, tal-grazzja ta' Alla, Itlopalina, it-tama, Itlopalina, li żjed safja, Itlopalina, li żjed nadifa, Itlopalina, u xebba, Itlopalina, bla teba, Itlopalina, li tistħoq l-imħabba, Itlopalina, tal-aġe, Itlopalina, tal-pariri tajjeb, Itlopalina, ta' min ħalaqna, Itlopalina, ta' min salvana, Itlopalina, xebba kollok aqal, Itlopalina, xebba li tistħoq kull ima, Itlopalina, xebba li tistħoq kull foħrija, Itlopalina, xebba kollok seta, Itlopalina, xebba kollok ħnina, Itlopalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlopalina, mera tal-qdusija, Itlopalina, tron tal-erf, Itlopalina, bidu tal-ferħ tagħna, Itlopalina, amara tal-Ispirtu Santu, Itlopalina, amara ta' kull grazzja, Itlopalina, amara ta' kull tjieba, Itlopalina, guarda mistika, Itlopalina, torri ta' David, Itlopalina, torri ta' lavorju, Itlopalina, dar ta' de, Itlopalina, arka ta' rab tal-ġdida, Itlopalina, bib ta' sema, Itlopalina, kewkba ta' filodu, Itlopalina, saħħa tal-morda, Itlopalina, ken tal-midimbin, Itlopalina, faraċ tal-migranti, Itlopalina, faraċ tal-imniktin, Itlopalina, għajnuna tal-insara, Itlopalina, sultana tal-anġli, Itlopalina, sultana tal-patriarki, Itlopalina, sultana tal-profeti, Itlopalina, sultana tal-apostli, Itlopalina, sultana tal-martri, Itlopalina, sultana tal-konfessuri, Itlopalina, sultana tal-verġni, Itlopalina, sultana tal-qaddisin kollha, Itlopalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlopalina, sultana mtella s-sema, Itlopalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlopalina, sultana tal-familja, Itlopalina, sultana tal-paċi, Itlopalina, ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, Enna lina, itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li matħabira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija. Għatina nitolbuk l-inna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int laqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun.
San Giuseppe ta' Qalb Safja, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Roccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Girgor il-Kbir. itlob għalina, Intom għaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-Kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Rosario twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom biex meta noħorġu nirrispettaw lil xulxin billi nużaw il-maskra jew il-visor u nżommu id-distanza soċjali. Min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar informazzjoni. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Insellmilkom.